Hekk kif ta' kull sena d-dinja tfakkar il-ġurnata marbuta mad Down syndrome, saret diskussjoni li poġġiet fiċ-ċentru tagħha l-esperjenzi u x-xewqat taż-żgħażagħ bid-Down syndrome b'enfasi fuq il-ħbiberija, l-inklużjoni u l-ġlieda kontra s-solitudni. Il-Ministru għall-Inklużjoni u s-Settur Volontarju Giulia Farrugia laqgħet grupp ta' żgħażagħ membri tad-Down Syndrome Association Malta għal laqgħa informali f'Jake Vella Hub. L-għana ewlieni tal-laqgħa kien li jinħoloq spazju sigur fejn iż-żgħażagħ setgħu jiddiskutu sfidi fil-waqt li joffru suġġerimenti konkreti dwar kif tista' tissaħħaħ il-partiċipazzjoni tagħhom fis-soċjetà. Permezz ta' programmi ta' attivitajiet soċjali l-għaqda tkompli taħdem biex tiżviluppa l-ħiliet, il-konfidenza u l-vuċi tal-membri tagħha. Waqt diskussjoni l-Ministru Farrugia sostniet li l-politika tal-Gvern tibqa' mibnija fuq il-prinċipju tad-dinjità u opportunitajiet indaqsa l kulħadd, filwaqt li enfasizzat l-importanza li jinstemaw direttament l-esperjenzi taż-żgħażagħ. Min-naħa tagħha l-President tal-Assoċjazzjoni Joanna Xerri qalet li dawn il-laqgħat huma essenzjali biex jinħolqu spazji fejn iż-żgħażagħ jistgħu jitkellmu b'konfidenza u jikkontribwixxu għat-tibdil soċjali. Aħna bħala assoċjazzjoni qed nagħmlu il-ħidma tagħna li tkun li persuni b'diżabilità b'Down syndrome ikollhom il-fakultà li jitkellmu huma għalihom infushom, li jgħidulna huma x'nixtiequ għax bħalma għandna t-tema ta' din is-sena ma rridux li jkollhom solitudni, allura jridu jkollhom gruppi fejn jiltaqgħu u jieħdu pjaċir flimkien u jagħmlu dak li jixtiequ.